Miżura li permezz tagħha ser inkomplu nsalvaw il-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin. Reazzjoni ċara tal-kardjologu Malti b'esperjenza Dr. Robert Xwiereb għall aħbar li l-Gvern se jkun qed jibni t-tielet teatru fl-Isptar Mater Dei u li fih isiru interventi delikati u kruċjali tal-qalb. Dan il-proġett jikkumplimenta miżuri oħra fil-baġġett għas-sena d-dieħla u li mistennija jkomplu jsaħħu il-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Tant saru komplessi l-interventi li sirna nagħmlu fuq il-qalb li ħassejna l-bżonn li issa jkollna teatru ieħor. Għandna 2 preżentament, imma ħajkonna wieħed ġdid li ħajkun iddedikat għal dawk l-interventi li nagħmlu fuq il-valvoli u fuq l-istrutturi tal-qalb li huma komplessi ħafna. Il-konsulent Xwiereb li huwa wkoll il-kap tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija f'Malta saħaq li l-bini ta' dan it-teatru ġdid se jfisser ukoll servizz eċċellenti għall-pazjenti tagħna. Ħankunu nistgħu ngħinu l-pazjenti tagħna ħafna aħjar, ħankunu nistgħu nkomplu nespandu s-servizzi tagħna, ħankunu enki qegħdin nagħtu l-kura top class lill-pazjenti tagħna li jbatu bil-qalb. U għatenna li bħalissem domanda kbira ta' operazzjonijiet li qed isiru brabta ma' problemi tal-qalb. Il-kardjologu għamel referenza wkoll ta' kif qabel dawn il-pazjenti kienu jintbatu barra minn Malta biex isirilhom dan l-intervent, iżda issa dawn isiru kollha f'Malta. B'hekk qed jiġu evitati l-attakki tal-qalb. Palissa għaddejjin bir-ritmu maġġel li dejjem għaddejjin bih fil-kardjoloġija fejn jitlu kull qasam jekk huwiex imaging bħal cardiac MR, tajjeb hawnhekk li nsemmu l-cardiac MR fejn qabel kienu konna nibatuhom barra ġo Monza biex dawn isiru konna nibatu 20 fis-sena, issa qegħdin nagħmlu 24 fil-ġimgħa minn dawn l-interventi. Qabel il-pazjenti ma stajna nofrulhom xejn. Li allura ma stajna nagħmlu xejn biex ngħinuhom u konna ngħidu m'hemmx tagħmel hawnhekk wasalna, illum nistgħu ngħinuhom biex inneħħulhom l-uġieħ u biex intawlulhom ħajjithom billi nevitawlhom attakk tal-qalb. Dr. Robert Xwiereb kien qed jitkellem fil-konferenza annwali tas-Soċjetà Maltija għall-Kardjoloġija fl-Isptar Mater Dei fejn hemmhekk intervjenew ukoll uħud mill-aqwa esperti mediċi internazzjonali. Dawn anke fi kliem Xwiereb faħru l-interventi li jsiru f'Malta brabta mal-kardjoloġija.